F'Paċe fil-San Ġiljan se jiġu installati 40 kamera tas-sigurtà għal aktar sigurtà u sorveljanza. Dawn il-kameras se jiġu installati f'żoni differenti b'investiment mill-Aġenzija Leza filwaqt li se jiġu mħaddma mill-Korp tal-Pulizija. Dan kif twettqet weda oħra mill-baġit. B'hekk f'Paċeville se jkun hemm sorveljanza f'kull ħin tal-ġurnata, anke fis-sajf, perjodu fejn eluf ta' persuni jiffrekwentaw dawn l-inħawi. Din hija parti minn katina ta' inizjattivi li huma maħsuba biex jipprevenu l-kriminalità bi prevenzjoni u b'intelligence-led policing. Dawn il-kameras ħajkunu ta' tip PTZ u bullet cameras, b'footage li jista' jintuża fl-eventwalità li jkun hemm bżonn. Ir-rata ta' kriminalità hija fost l-aktar baxxi atti reġistrati minkejja l-gideb u l-miżinformazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista ħareġ jgħid li żdiet is-serq fid-djar. Kiekum raw ir-rapport tal-Crime Report li joħroġ kull sena, ħareġ is-sena l-oħra, ħareġ is-sena ta' qabel, kienu jaraw illi fl-aħħar sentejn pajjiżna kellu l-inqas rata ta' serq mid-djar. Fi żmien 12 sena naqset kważi bin-nofs. U allura hija gidba tal-Partit Nazzjonalista illi jipprova jbeża. B'kollox huma maħsuba li jitwaħħlu madwar 160 kamera f'daqqa fil-lokalitajiet ta' Raħal Ġdid, San Pawl il-Baħar u l-Marsa fix-xhur li ġejjin. Fil-fatt dawn iż-żoni intażlu bi studju minn kriminologu b'kollaborazzjoni mal-Korp tal-Pulizija. Qegħdin nindirizzaw ir-realtajiet ta' Paċeville, sorveljanza 24/7 illi ħajwaslu sabiex il-Korp tal-Pulizija jkun jista' jieħu azzjoni immedjata, real-time intelligence li tasal għandhom u mbagħad jistgħu jieħdu azzjoni immedjata fuq kwalunkwe illegalità illi tista' tkun qed issir. Ħadna reazzjoni wkoll ta' Filip Fenek li huwa chairman ta' Town Center Management f'Paċeville li spjega kif pajjiżna għandu dik li jimsejħa Purple Flag marbuta ma' postijiet ta' divertiment. Din hija waħda mir-requesti wkoll li jkollna daw il-kameras għalhekk aħna nkunu qegħdin inżommu ma' daw il-compliance. Għandna lista ta' compliance illi kull sena rridu nżommu magħha u ċertament il-kameras hija waħda minnhom ta' importanza kbira.